niprezentaw realtajiet madwarna. Program li ħares lejn id-dinja madwarna minn lenti ta' valur insara. Jippreżenta Fader Rej Toledo. Waħda mill-leġendi li tingħad meta Ġesù twieled fil-grotta ta' Betlem hija li l-annimali li kienu f'din il-grotta għallatuhom il-grazzja li jkunu jistgħu jikkomunikaw bejniethom. U l-ewwel wieħed li beda jitkellem kien iż-żiemel. Mal-ewwel huma ndunaw li dak li kien twieled kien re sultan. U allura peress li dan kien iż-żiemel tajjeb għall-ġlied, magħruf. Mal-ewwel qal: din it-tarbija meta tikber żgur ħajkollha bżonn l-għajnuna tiegħi biex tirkeb fuqi u tmur u min jaf kemm se jra tirbaħ gwerer permezz tiegħi. Fil-pront qabeż il-bal kien bal b'saħħtu ħafna li kien kapaċi jġor u li ż-żiemel qallu u ma tarax. Jekk inti qed taħseb li hu ħajjirkeb lilek, jekk dan ħajkun sultan, min jaf kemm ħajkollu debijiet u rigali u teżuri, u allura żgur li għandu bżonn xi ħadd b'saħħtu bħali biex inkun nista' inġor it-teżuri tiegħu. U daru tnejn u ħarsu lej l-annimal ieħor, il-ħmar. U l-ħmar baxxa rasu u ma tkellem xejn. U l-leġenda tkompli, imma meta ġie biex dak it-tarbija jikber u jidħol biex jilbaħ ir-rebħa tiegħu, lawża dak il-bal u laqas iż-żiemel imma rikeb fuq ħmar, anzi fuq velu ta' ħmar. Ħadd il-palm, id-daħla solenni tal-Mulej f'Ġerusalemm. Qarin l-Evanġelju ta' San Mark. X'in waslu qrib Ġerusalemm quddiem Betfaġe u Betanja ħdejn l-għolja taż-żebbuġ, Ġesù bagħat tnejn mid-dixxiepli tiegħu u qalilhom: Murru fil-raħal li hemm biswitkom u kif taslu hemmhekk issibu felu marbut li ħadd qatt għadu markeb fuqu. Ħolluh u ġibuh. Jekk xi ħadd jistaqsikom dan kif qegħdin tagħmluh, ejdulu: Il-mulejjin ħtieġu u malar jerġa' jibagħtu hawn. Marru u sabu felu marbut ħdejn bieb barra fit-triq u ħallewh. Xi wħud minn dawk li kien hemm qalulhom: X'intom tħollu tagħmlu dak il-felu? Huma weġbuhom kif kien qalilhom Ġesù u dawk ħallewhom jagħmlu. Ħadu l-felu lil Ġesù, qiegħdu l-imnatar tagħhom fuq il-felu u Ġesù rikeb fuqu. U bosta nies firxu fit-triq l-imnatar tagħhom u oħrajn xi frijaj ħodor li kienu qataw mill-għeliqi. U kemm dawk li kienu mixja quddiem kif ukoll dawk li kienu mixja wara, bdew jgħidu: Osanna, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, imbierka s-saltna ta' David missierna li ġejja, Osanna fil-għoli ta' Smewit. Il-kelma tal-Mulej. Li nilqa lil Marija Busuttil miegħi illum fejn qegħdin anke nippreżentaw dawn il-mumenti ta' riflessjoni. Nsellem lek u nsellem lis-semmija kollha. U aħna qegħdin propju f'din il-ġimgħa imqazza. Ħadd il-palma. Il-ħadd tal-felu. Il-ħadd li ħafna mit-tfal mhu speċjali dawk li jgħidu sehem fil-purċissjonijiet, anke f'din il-miċċa issa daħlet ħafna parroċċi jkunu qed jistennew jaraw dak il-ħmar, forsi anke xi wħud minnhom jitilgħu fuqu biex ikunu jistgħu jieħdu ritratt. Xi wħud mit-tfal tagħna f'ċertu bliet ikun għall-ewwel darba li raw ħmar. Imma mhux it-tifel irid jirkeb il-ħmjar. Il-velu huwa Ġesù Kristu dieħel biex jiċċelebra
din il-ġimma biex jagħti ħajtu għalina l-kol. Imma għalfej felu daħmar, għalfej ħmar, Marija. Għax Ġesu huwa hum li tara l-umiltà tiegħu seta' rikeb żiemel l-aqwa żiemel li seta' jsib. Imma rikeb ħmar, mhux imhemm jurina l-umiltà. Kif għandna nidħlu għal ħajja aħna u kien lest ħajtwara l-passjoni tiegħu xfir kien se jagħmel kien se jitwara l-aqwa mument tiegħu. Meta ħajsalv l-umanità kollha quddiem għall-missier u faqgħażel propju ħmar. Ħmar, fellu ta' ħmar, sens għandu l-fellu ta' ħmar. Iż-żiemel jista' jseħroġ għall-gwerra, imma meta wieħed jirkeb fuq fellu ta' ħmar, sens sinifikat għandha. Palma ż-żiemel tuża għall-gwerra. Għat ma jmur fuq ħmara għal-gwerra, naċċerta. Il-ħmar jintuża għal-paċi. Ġifieri jiena ġej b'sens ta' paċi. Issa jekk il-bandiera bajda ġifieri qed ngħidlek paċi mhux gwerra. U mal-ewwel għal dawk li huma meħla anke tal-Iskrittura jindunaw kemm anke fil-profezija li saret. Fil-profeta ta' Zakkarija li kienet 520 sena qabel Kristu. Din hemm imħabbar eżattament hemm profetizzat dan l-Evanġelu kollu tal-lum. Tal-lum u barra minn hekk anke l-inqas dettali ġifieri qed. U barra minn hekk anke nafu li anke David, is-Sultan David, daħal ukoll rikeb fuq fellu ta' ħmar. Qegħdin anke f'din il-ġimgħa, ġimgħa mqazza, tajjeb Ġesu dieħel Ġerusalemm, dieħel biex jingħata. Illum qegħdin iċabxpulu ifaħruh u anke ixejru l-palma. Aħna wkoll nafu li din hija wkoll anke il-ġurnata taż-żebbuġ, imbirku ż-żebbuġ u forsi anke naqdu ma' dak li inti għedtilna għaliex Ġesu daħal bħala paċi. Nindunaw li f'din il-ġimgħa mhux biss ħajissemma l-felu ta' ħmar imma ħajissemma wkoll anke il-ħaruf. Is-simboli li qed iġib Ġesu f'din il-ġimgħa huma kollha simboli ġwejjed, dajjef, imma fl-istess ħin il-qawwa tiegħu hija qawwa tremenda. Deħlin f'din il-ġimgħa li aħna l-koll nistgħu nissifinikawha bħala il-ġurnata li qed nibdew biha ħadd il-palma, ħadd iż-żebbuġ. X'taħseb li tista' tfisser din? Lajjat, il-ferħ. Eżatt, ma l-ewwel ġibli f'moħħi dak li dakinhar kulħadd ferħ miegħu, kulħadd tella ma smewit, kulħadd ħadu aċċettaħ bħala re. Imbagħad ħames tiegħu wara biss jgħidu salbu. Kemm ti toqgħod attent mhux ta' bxej Ġesu għalinna jiena naf x'hemm fil-bniedem. Ġesu ma tantx naħseb żgur li ma belix b'dan l-ajjat kollu, ma kienx impressjonat għax kien jaf li ftit jiem wara kif qed tgħidilna jien ħames tiegħu wara se jrien anke jgħidu. Wara, ara l-bniedem kemm jimxi mal-kurrent. Kemm jimxi mal-kurrent. Iġfier dak il-ħin kien hemm qed jgħajjat. Ożanna kulħadd jgħajjet ovvjament u kulħadd jifraħ jagħmel fis. Ma tħames tiegħu wara x'bew jgħidu kien hemm xi erba' qalu salbu, kulħadd minn sena issa daqgħod jgħidu salbu jien ħammur kontra l-poplu, mela nimxi mal-poplu, nimxi mal-kurrent u ngħid salbu u kulħadd qal salbu. U waqt li qed issemmi dan il-ħsieb, jiena qed ngħid min jaf Ġesu f'dawn il-mumenti. Waqt li qiegħed fuq fellu ta' ħmar, x'inhu għaddej minn moħħu? Żgur li għaddej moħħu dak li kellu jgħaddi minnu. Ħames ix-xirka. Mo speċjali it-twaqqif tal-Ewkaristija, il-ħasil tar-riġlej, l-appost li ma jiftemux bejniethom, it-talb li kellu jagħmel anke ħamis bil-lejl, flor tal-Ġetsemeni, hemmhekk fil-post fejn is-soltu kien imur jitlob. Il-ġimgħa dik il-passjoni li kellu jgħaddi minnha, min jaf di l-esperjenza li hu dieħel ġwejjed, sieket, imma fl-istess ħin għaddej minn moħħu minn di l-esperjenza qawwija li kellu jgħaddi ma fl-istess ħin jaf li jrid jgħaddi għax din hija r-rieda tal-missier. Dan huwa mbagħad ta' dak il-ħin ara ħin, ġifieri da jaf inti taf minn xiex ta' tgħaddi, kieku ma kienx jaf, kieku kien jifraħ magħhom, ma l-fatt li dak qed jifirħu jixtieq jitħilhom nimmaġina u jsellmilhom dik iċ-ċerta mod ta' ferriħi. Imma fil-verità hu tiegħu kien jaf xtieq li ħaġa kien jaf kif se jittraduh. Għax kull wieħed laqgħa salbu mbagħad kulħadd ittradih wara kollox, mhijiex ġuda biss. Kien jaf kif se jittradu, kien jaf biex kellu jgħaddi tbatija kbira, għalhekk kien hemm ġimgħa naħseb jiena l-aktar ġimgħa bil-ħal meta bniedem jgħidu lu isem inti sa tmut għandek baqalek daqshekk ħajja. Da jgħaddi dik iċ-ċerta passjoni. U Ġesu ħajkellu jgħaddiha fl-qwa ta' żożitu għalina dak wara kollox, x'ra ma kienx marit. Bħalissa qed jiġin mumenti fejn
Etinħos iktar u nisma iktar fudnija is-salm 121 fej jgħidu fraħt meta qaluli sejrin f'darek Ġerusalem. Ġesu li daħal ġiġa Ġerusalem miexi fuq il-ħmar. Qed ngħid dan is-salm għaliex nixtieqha wek naqsam esperjenza ta' mara ħansemmiha bisma xeriż. Snin ilu mhux ħafna kien qed tuħu sehem f'quddiesa u kien qed jinqara anke dan is-salm. Is-salm fejn f'salm responsorialu responsorjali skużawni aħna ngħiduha bil-qalb fraħt meta qaluli dida qegħdin riġlejna fi bujibek Ġerusalemm. U din ir-raġel tagħha kummenta waqt dan is-salm għax tant bdiet tgħidu u tgħajjad kważi li r-raġel qalha ma llum x'inhu jtik. Mulej dilha li ftit jiem wara hi li kellha issiefer biex iġib anke it-tifel li kien qed jistudja barra minn Malta it-tifel ġi imma jiem ħabba virus li kien qabada f'dawk il-jumej spiċċat u metet. Imma fil-fatt jiena nemmen li dik li għajtet dakinhar fraħt meta qaluli riġlejna qegħdin fi bujibek Ġerusalemm li hi kellha wkoll din l-esperjenza qed tħoss diġà mill-bidu li ħadd tidħol f'Ġerusalemm, Ġerusalemm tas-sema. Nixtieq Marija naqgħad u nistieden anke lin-nies għal din il-ġimgħa mazza sija jiena nemmen li din hija ġimgħa fejn il-mulej jagħtina ħafna grazzi. Hija ġimgħa speċjali. Kif tara speċjali inti mill-ġimgħa l-oħra? Irridu nitlu ħafna ħafna fija. Irridu nkunu nitlu fil-vera sens tal-kelma bruħna b'ġisimna kif ngħidu bil-Malti. Ġifieri mhux nħallu kollox għaddej bit-tradizzjoni bħas-soltu biex issa nifferħu ara ġie ħadd il-għejt, ara ġie ħadd il-palma, ara ġie ġimgħa kbira u naraw il-varu. Ma rridux noqogħdu fuq l-affarijiet ta' barra, imma rridu naħlu anke fi l-esperjenza huwa fil-verità, fil-vera sens tal-kelma, l-esperjenza huwa l-esperjenza u l-passjoni ta' Ġesu kollha ħames ix-xirka l-ġimgħa l-ġimgħa kbira. Ħanqdu waħda, għandna ħames ix-xirka. Lew netta lina bħala saċerdoti l-ħamis filgħodu ħanintaqgħu din id-darba nintaqgħu anke mal-Arċisqof il-ġdid il-Monsinjur Xikluna fejn flimkien miegħu inġeddu anke l-wegħdiet tagħna u hemmhekk isir anke id-berik taż-żjud tal-morda tal-katekumeni tal-mamutija. U allura żieq żejt anke tal-konsakrazzjoni. Minnaħa l-oħra fil-għaxija n-nies kollha jinġabru biex anke jieħdu sehem u nixtieq hawnhekk inħeġġeġ kemm hu importanti li jieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni ta' twaqqif tal-Ewkaristija. Ħames ix-xirka fil-għaxija hija ġurnata partikolari ħafna fejn imbagħad ikun hemm anke mhux biss is-seba' visti dawk huma wkoll tajjeb li wieħed jagħmilhom imma mbagħad il-mumenti ta' skiet quddiem l-Ewkaristija. Tuħu pjaċir tara ħafna kappell, ħafna knejjes imżejnin b'ħafna fjuri. Imma l-iktar ħaġa li naħseb li għandu bżonn Ġesu huwa il-preżenza tagħna fejn qed jgħidilna jew għandi intom il-kolli tinsabu b'ħabtinhom tagħlin u jiena nserraħkom. Ħamis ix-xirka, il-ġimgħa l-kbira, x'tgħidli fuqha? Ġimgħa l-kbira, jum ta' kwiet. Jum ta' kwiet naħsbu daqsxejn fuq il-passjoni. U il-funzjoni is-solenità. Il-passjoni ta' qaw. Is-solenità il-ħin tal-tlieta. Immur għal dik il-funzjoni wis importanti. U jiena nixtieq ngħid għal daw kollha li qegħdin jisimgħuna. Il-bewsa tas-salib li tkun mument fejn inti qed tbus. Il-pjaga miftuħa ta' Ġesu għalina. Għandu diversi pjagi. Għandu l-pjagi ta' saqajh, ta' riġleħ, tal-ġemp u anke tal-id fejn jrefa' ta' spalla, fejn jrefa' wkoll anke is-salib. Ma dik il-bewsa titkun bewsa ħielġa mill-qalb li tfisser mulej jiena irrid imbusek għax jiena qed impoġġik l-ewwel f'ħajti għax dak li inti għamilt għamiltu biex li tifdini u tini l-ħajja ta' dejjem. Nixtieq li vera dak il-mument isir ikun vera, mument ta' verità bħal meta nirċievu l-Ewkaristija, mument ta' verità, mhux tlajt għax tilgħin kulħadd fil-kju, kulħadd qed jistenna biex ibusu u titlaq l'hemmhekk. B'ċertu referenza u b'ċerta espressjoni ta' dak li inti għandek bħalek. U allura inħeġġiġkom li tieħdu sehem f'din il-funzjoni. Marru warawhom il-vari mela le. Ma jiena naħseb hekk rajna l-vari u ma ħadni sehem f'din is-solennità ta' tlieta u hawnhekk ma nistax ma niftakarx fuq dak li kien qed tgħid Sur Faustina. It-talba tal-tlieta ma kien hija qawwija it-talba tal-tlieta tal-ġimgħa l-kbira.
fejn il-mulej jerġa' jiftaħ dawn il-pjagujati mill-ġemm tiegħu. Grazzi kbar fuqna l-kolli qed nieħdu seħħ. Dak il-ħin tibda l-novena tal-ħinina divina fit-tlieta, l-ewwel tkun l-ewwel ikun l-ewwel jum minn hemm il-quddiem tal-ħinina divina. U waqt jieb inħeġġa' n-nies anke din il-din hija festa l-iktar festa riċenti. Jiena nħobb ngħid il-festa ta' Ġwanni Pawlu t-tieni. Għaliex marbuta huwa hu li jagħmel l-ewwel nett is-Sor Faustina bħala qattisa. Kienu li jagħmel il-festa tagħna divina u kienu li anke miet fil-festa ta' ħnina divina. U allura hekk importanti li aħna l-kol kniħtlu iktar fiha u nistiednu l-Ġesu biex jgħinha li din il-ġimgħa mqazza nesperjenzaw twaqif tal-Ewkaristija, il-mewt tiegħu fuq is-salib, imma mbagħad subtilejt il-qawmien tiegħu. Iċ-ċelebrazzjoni tal-blandun u l-istedina li t-nisa tamlinna biex jiena nerġa' nġedded il-wedid tiegħi, iċ-ċaħda tax-xitan u il-weda tiegħi f'Alla l-Missier fl-iben u fl-ispirtu. Daw momenti jiena ngħid din hija l-ġimgħa imqazza l-ġimgħa tal-fidi tagħna. Min kon sa' jek il-ġimma tal-verita. Il-ġimma tal-verita għalix. Fej għanna bżon nitlu fil-font. Għanna xpala tradizjoni. Għanke tikxef u kol dak li jena għandi f'qalbi. Jena ġilijet, forse għan kun ftiti jibes, jek tiġi ġimma mazza. U man kun xħazzem. F'dawn it-tlet ijiem il-qofol tal-fidi tijaj, iġifiri, f'ħamis ix-xirka, fil-ġimma l-kbira. U s-sibtilejt il-fidi tijaj ġiġabdi t-tajjef. Għada bitada, nista' ngħid li l-fidi tiegħi ħadd mhu marrieħ. Ma jekk jiena rrid inġedded il-fidi tajjeb li jiena nġeddidha. Billi dawn it-tliet ijiem ikunu t-trepiet li ħajti titkun mibnija. Fuq l-Ewkaristija Ġesu li jagħti ħajtu għalina il-ħobs ħaj li niżel mis-sema biex li jkompli jgħixni f'din il-mixja. Is-salib li jiena wkoll li tieni l-qawwa biex jiena meta nħares leħ, jgħidli. Hekk trid tiġi warajja, tiġi ċart lilek innifsek, terfa' salibek kuljum u timxi warajja. U mbagħad Kristu li qam u rebaħ u nispiċċa dak li inti ġiġa referejt għaliha. Tibda n-novena ta' ħnina divina. Għamluha. Tfittxu iktar fuqha. Esperjenzaw kemm Ġesu huwa għani fil-ħniena. Kull ġurnata u kull novena ta' daw id-disa' tiegħi il-mulli jagħti grazzi kbar. Hekk għalina permezz ta' Sor Faustina li hija qattisa u allura nieħdu u nirċievu dawn il-grazzi kollha. Dak kien il-programm Realtajiet Madwarna. Programm li ħares lejn id-dinja madwarna minn lenti ta' valuri nsara. Ippreżenta Fader Rej Toledo.